Il-kap nazzjonalista kien taħt pressjoni meta l-ġurnalista One News Colin Degwara beda jsaqsih qatt ta' mistoqsijiet. Taħt pressjoni Bernard Grech infexx jgħajjat. Mhux problema taħt il-kappa tal-Partit Nazzjonalista, taħt il-bandiera tal-Partit Nazzjonalista, taħt l-arma tal-Partit Nazzjonalista, għaliex aħna il-Partit Nazzjonalista. Fuqti oħra l-ġurnalist beda jsaqsih u Grech jaħrab fosthom dwar l-IVF. Ewwel naraw jekk hux se jkun hemm il-liġi, mbagħad naraw hux se nħallsu għalija dak is-servizz. Inti jekk tkun Prim Ministru tista' tibda l-liġi biex iddaħħal PGD u s-surrogacy. Naqblu. Fl-intervista fuq il-Fosos Bernard Grech anki spiċċa jġib il-fatti ħżiena fuq bosta temi. Il-pjan tal-kupru ta' 316 miljun euro approvat mill-Kummissjoni Ewropea se jaħlu self. Il-problema ta' Roberta Bela hija li jaħseb illi l-flus li qiegħed jissellef mill-Unjoni Ewropea. Dan il-pjan mhuwiex self, iżda Bernard Grech baqa' jinsisti li l-pjan b'inizjattiva ambjentali u li jara qalba diġitali floti tas-servizzi huwa froġa. Il-Gvern ġie qudiemna bil-froġa lesta. Taf fin qala din, Dr. Grech? Għidli, ħalli ma qogħodx naħlu ħin. Ma tafx fin qala? Inti għidli. Qed nisaqsik jiena. Fl-ewwel ta' Lulju fil-Parlament meta kontu qegħdin tiddiskutu il-pjan tal-kupru. Illum jiddispjaċik li qed di? Laqqa xejn. Madankollu, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen fissritu bħala l-aktar pjan ħabib tal-ambjent li ġie approvat. Here the Maltese plan is outstanding with 54% investment into the European Green Deal. It's one, if not the greenest recovery plan we have. Bernard Grech anki fuq it-toroq kien ħażin. Skontu dawn qed isiru minn fondi Ewropej meta l-biċċa kbira tal-ħidma infrastrutturali fil-pajjiż qed issir mill-investiment mill-Gvern ta' 700 miljun euro fuq 7 snin. Però l-flus kollha li qed jintefqu fit-toroq kunu għafu ġejjin ukoll mill-Unjoni Ewropea. Fuq riforma dwar il-liġi tal-kannabis li fuq għall-partit tiegħu kien l-unika wieħed li ma ressaqx il-proposti tiegħu ġaba ħażin ukoll. Mhux kif għamel dak gvern rigward il-kannabis laqqas white paper ma ħareġ. Mistoqsi dwar il-costing sa kif jinsab fil-vena jaqbad wieħed kollox lil kulħadd, Bernard Grech ħalla lin-nies bla risposti fosthom fuq l-art tal-ħondoq li wieħed li jixtriha. U inti jidrilek li huwa possibbli illi llum tgħid prezz ta' proprjetà illi dakinhar inti tixtri. Kif